Merħba tfal, nilqawkom għal ktieb ieħor. Illum għażilna ktieb li għandu x'jaqsam ma' dak li kienet jiġri din il-ġimgħa. Dil-ġimgħa għamlet naqra xita u vera. U għalhekk aħna ħsibnielu. Lbisna l-ġgieget, ġibna l-umbrella u x'ilbisna wkoll. Ġibna l-boots magħna, lbisna l-boots. Apparti li lbisna l-boots, ġibna boots ukoll. Tajt għalfej ġibna dan il-boots magħna. Tridu naraw jekk hux vera li għandna ktieb tal-boots. Idejk Ġulja li nħażommu inti l-ewwel. Illum għandna din l-istorja, x'qed naraw hawnhekk? Għandna tifla li nafu li jisimha Imeldina u inserta wkoll l-isem tal-ktieb huwa Imeldina. X'inhi libsa Imeldina? Ġaketta u boots. Għandha ġaketta, għandha boots. X'qed iżżomm f'idejha u x'kienet qed iżżomm? Umbrella. X'tip ta' ġurnata Imela? Ġurnata ta' bix-xita. Aw x'hawn hawn isfel blu? Għadira. Għadira tal-ilma. Tħobbu għax-xita intom? U għaliex tħobbu għax-xita? Għaxa tħobb nekola għal-xar. Tħobb tixrob ix-xita u tqgħod tixxarra. Tajjeb. Mela, kif qegħdin ngħidu, isem il-ktieb huwa Imeldina u huwa isem din it-tifla wkoll. Iżda apparti dal-isem, fil-faċċata tal-ktieb għandna żewġ ismijiet oħra. Hawnhekk għandna Sandra Healy Vassallo. X'taħsbu li għamlet Sandra Healy? Le, din insertat hija l-persuna li kitbitilna l-istorja. Mela x'ngħidula? Mhux ilma, xi ħadd ieħor. Il-persuna li tiktab l-istejjer x'ngħidula? Aw? L-awtriċi hija Sandra Healy Vassallo. Imma għandna isem ieħor għandna l-Beatrice Costamagna. X'ngħidu li jagħmilha Beatrice Costamagna? L-illustratriċi hija li pinġitilna l-istampi sbieħ ta' dan il-ktieb. Qabel ma nibda l-istorja, jiena ħandawwar fuq wara. Ħarsetta. Tajjeb ħafna kont se nistaqsikom x'jgħidula li jgħidula l-ħarsetta u jiena ħanaqra biex nieħu idea ta' fuq x'inhuwa l-ktieb. Min ma jħobbx iċaflas? Tista' tċaflas fl-ilma tax-xita u tista' tċaflas fil-baħar. Imma Imeldina issib tarf iċċaflas kullu mkien u tibqa' sakemm u ħallitna hemm il-ħarsetta. X'nagħmlu? Nibdew il-ktieb? Ewa. Ħalli nkunu nafu daqsxejn se jiġri. Tajjeb ferm. Mela, min se jibda l-ewwel? Aw, fejn taħsbu li qiegħda Imeldina? Ġewwa jew barra? Barra. Qiegħda tieħu pjaċir. Ewa. X'tip ta' ġurnata hi? Bix-xita, ġurnata bix-xita. Weda tieħu pjaċir, iċċaflas donna hux. Ħanaqraw. Mela darba kien hemm tifla jisimha Imeldina. Din Imeldina kienet tħobb ħafna x-xita għax meta tagħmel ix-xita kienet tixxala iċċaflas fl-għadajjar tal-ilma. Imeldina kellha parbuta apposta ċaflis fl-ilma tax-xita. Kienu ħomor bil-fjuri sofor u kienu għal-qalba ħafna. Għandkom xi boots favorit intom? Ewa. Tax-xita tagħkom ukoll? Intom għandkom xi boots favorit? Ta' Imeldina sabiħ hux vera. Kif inhu ta' Imeldina? Aħmar u isfar. Għandu Stars. iktar jisom fjuri hux. Aħmar bil-fjuri sofor jisu. Sabiħ vera. Meta kienet tgħaddi minn ħdejn xi għadira bl-ilma tax-xita, irħila ċaflas u ttajjar l-ilma. Xi kultant anke fuq min kien jinserta d-dej minn ħdejha. X'taħsbu? Jedin jieħdu pjaċir daw in-nies
Le, intom kieku tridu min joqgħod ixarrabkom. Ma tħobbux falsu. Il-kelb qed jieħu pjaċir tajt. Nies mhux daqstant, ara kif qegħdin ħarsula lil Imeldina, ma tantx donnhom kuntenti li qiegħda xxarrabhom, qegħdin naqxej irrabjati jisom vera. Darba minnhom, Imeldina ndunat illi hu ċaflas jew jixxarbula l-kalzetti. Imma dal-boots mhux suppost huwa għal tapposta għax-xita. Mela kif qed jixxarbula l-kalzetti? Għax għandha toqba fil-boots. Ittaqbilha l-boots mela. Hawn iddieħel l-ilma. Melissa, ma nistax inċaflas? X'se nagħmel? Ħasbet bejna u bejn ruħha. Għandkom xi idejat intom għal Imeldina x'tista' tagħmel? Taqba chewing gum. Li mhux għax ħa tagħmel, x'idea għandkom intom? Tissuġġerula xi ħaġa? Taqba pizza kartuna u batta minn boots. Taqba. Taqmel Bit-tejp. Inti għandek xi idea Adrian x'tista' tagħmel biex issewwi l-boots, le? Ħanaraw daqsxejn x'idea ġieta lil din Imeldina. Bdiet iddur mad-dar ħalli tara se ssib. Sabet chewing gum, toma ta' frawli u qalet Nafx nagħmel? Nomod iċ-chewing gum u mbagħad insewwi l-boots bih. Inwaħħlu mat-toqba u bekk ma jidħolx aktar ilma tax-xita. X'taħsbu? Idea tajba din ta' chewing gum? Le. Le mhix idea tajba. Għax jerġa' jkollha l-ilma. Naraw mhux vera. U hekk għamlet, bdiet tomot iċ-chewing gum, toqgħod attenta illi ma tmurx tibilgħu. Meta ch-chewing gum beda jirtab, Imeldina weħlitu mat-toqba fil-boots. Arawha qiegħda twaħħal iċ-chewing gum mal-boots. Ħanaraw daqsxejn dal-esperiment tagħha u x'ħajirnexxi. Ma l-ewwel darba li għamlet ix-xita, Imeldina ħardet iċ-ċaflas bħas-soltu. ċaflas u ġib lil min iċaflas. Wara ftit Imeldina ħasset il-kalzetti jixxarbu. U anke subajja ta' saqajja ħassithom imxarbin. Rat iċ-chewing gum jew f'wiċċ l-għadira. Idea tajba kienet di ta' chewing gum? Le. Ma jnexxiet xorta xarbula saqajja. Għal xejn mela, Qalet. irrid insib xi ħaġa oħra. Taħsbu li ħadd tiġib xi idea differenti? Taħsbu li ħadd tiġib xi idea differenti? Ħanaraw daqsxejn jekk hux vera. Reġa' bdiet iddur mad-dar u rat kaxxa tal-istikek li omma kienet għadha kif użat għax missiera kien qata sebgħu. Nafx nagħmel, Qalet. naqbad stick u nwaħħalha mal-boots u bekk ma jidħolx ilma. Hekk għamlet. U mal-ewwel xita ħarġet ix-ċaflas ħas-soltu. X'taħsbu ħadd irnexxiti tal-istik? Lanqas. Iżda wara ftit reġgħet ħasset il-kalzetti jixxarbu u anke subajja ta' saqajja reġgħet ħassithom imxarbin u rat l-istikk tom f'wiċċ l-ilma. Għal xejn. Qed tirrabja tajt Imeldina.
X'taħsbu hawnhekk? Ħadd titlob l-għajnuna ta' xi ħadd ieħor? Ta' min taħsbu li ħadd titlob l-għajnuna? Għal-mama? Ħanaraw. U l-mama taħsbu li tija xi soluzzjoni? Imeldina marret għand omma. Ma, għandi l-but imtaqqab, irrid nixtri ieħor. Omma weġbita. U le, issa nieħduh għand il-skarpan u naraw x'jista' jagħmel. Għajpja ħasra boots bħal dak. Trid omma li tixtrila boots ieħor. Mela xi suġġeriment tagħta omma? Biex tkun għand l-iskarpan. Urant l-iskarpan ħalli jsewwijula. Hekk għamlu. Marru għand l-iskarpan biex isewwu l-boots. L-iskarpan sewwa l-boots bl-għodda tiegħu u Imeldina kienet fis-seba' sema. Stenniet li tagħmel ix-xita ħalli tkun tista' tipprova l-boots insewwi. Kieku intom ukoll tkunu ħerqanin biex tippruvaw il-boots. Ħseb kulħadd hux ikun ħerqan li jipprovah mill-ġdid jerġa' l-boots. U tistenna għaddi ġimgħa, 15 xahar, xahrejn u lanqas qatra xita ma għamlet. Il-bdiewa jitolbu għax-xita minħabba l-frott u l-ħaxix u xejn. Kollox niexef qoxqox. Daħlet ir-rebbija u anke beda riesaq is-sajf. X'nafu normalment meta jibda joqrob is-sajf u fis-sajf tinżel xita ħafna. Le hux. Taħsbu li ħajkollha ċans tippruvah dan il-boots Imeldina? Jekk ġej is-sajf, kif tista' tippruvah il-boots? Naraw għamlet ċekk. Darba minnhom, qrib Ġunju, Mister Imeldina staqsija. Inti għadek trid tippruvah il-boots? Iva, papa. Weġbitu Imeldina ħerqana. Melejja magħna. Fej sejrin? Il-baħar. Tajt. Ejja ħanaraw daqsxejn. Fej qegħdin hawn? Il-baħar. Baħar veru. Ġieli mortu bil-baħar bil-boots. Le. Lew. Madonna Imeldina, hekk għamlet. Omma qaltilha bit bis-sima. Ġibtu l-boots, ejja ħaninżlu nomu. Imeldina libset il-boots u niżlet iċ-ċafċaf u ċaflas kemm xtaqet qalba. Saqajja baqgħu xotti u lanqas qatra ilma ma daħlet. L-iskarpan kien għamel biċċa xogħol tassew tajba. X'taħsbu vera għamel biċċa xogħol tajba? Għaliex? Assewila l-boots. U ma daħalx ilma hux vera. Nixxielu mela. Wieqa ta' ċewqita wkoll għax pruvatu l-boots. In-nies li kien hemm bdew jistaġbu u jgħidu ara dik it-tifla niżlet fil-baħar bil-boots. Tgħid għaliex ġiet bil-boots ħdejn il-baħar. Imeldina ma tax kas in-nies, komplet iċċafċaf u ċċaflas. Kien hemm min tant oġbitu l-idea li jilbsu l-boots ħdejn il-baħar li d-darba ta' wara ħadu l-boots magħhom. Tagħthom idea jisaw Imeldina. Mela kien hemm min beda jistaġeb x'inrali lil Imeldina bil-boots ħdejn il-baħar. Imma kien hemm min ikkupja oġbitu l-idea tagħha. Imeldina kienet qatata xewqita sa fl-aħħar illi ċċafċaf fl-ilma bil-boots ħomor bil-fjuri sofor. Għalhekk, meta marru d-dar, nixfithom sewwa u refathom fil-gwardarrobba għall-ewwel xita ta' wara s-sajf. Wara dakinhar, komplet iċċafċaf ħafja.
Għaliex kompli tiċċafċaf ħafja fejn qegħdin hawnhekk. So, Fis-fliema staġun qegħdin. issa. Fis-sajf, tmur fejn il-baħar ma kellix bżonnu l-boots, allura kompli tiċċafċaf u tċaflas fil-baħar ħafja. Araw hemmhekk refatu fil-gwardarroba. Darba biss xtaqet li kellha l-boots. Meta rifset grunch u dan gidmila subajja l-kbir ta' sieqa. Iżda din l-istorja ngħiduha darb'oħra. Ġarala mela dakinhar li ma kellix il-boots b'saqajja lejn il-baħar. Gidmila sieqa grunch u dakinhar qalet mhux li kien li kelli l-boots b'saqajja. Imma ma kellix. Tajjeb, oġobkom dan il-ktieb? Tajjeb, sabiħ ħafna, mhux vera. Issa llum tafu x'se nagħmlu? Ħanagħmlu craft. Mela, il-craft tal-lum għandu x'jaqsam mal-istorja tagħna. Ħanagħmlu din ara. Toġobkom? Għandna l-boots hawnhekk u nieżla x-xita minn ġol isħab. Ħanejdilkom ftit x'għamilt qabel ma bdejt. L-ewwel li għamilt huwa li sibt biċċa kartuna, biċċa kartonċina, tistgħu tużaw xi kaxxa ta' ċereali kif joġobkom. U l-qis tagħha ma tantx huwa importanti. Fidejkom jiena għażilt li jkolli kartuna dejqa imma twila. Wara li qtajt il-kartuna f'dan id-daqs qogħdu attenti tolbu l-għajnuna ta' xi ħadd, speċjalment jekk ħataqtaw xi kartun oħxon. Kelli bżonn ukoll karta blu. Issa, jekk intom m'għandkomx karta blu ma jimpurtax, tistgħu tpinġu fuq karta bayda bil-kulur blu u mbagħad taqtawha u tiġi daqs li kieku għandkom karta blu. Din il-karta blu jiena użajta biex naqta forma ta' għadira li jiena waħħalt isfel u biex ukoll nagħmel dawn il-qtar. Mela għalhekk ġejt bżonn il-karta blu. Apparti hekk, ġejt bżonn ftit tajjar. Tajjar hawnhekk qiegħed jirrappreżenta l-isħab. Kif qegħdin taraw, il-qtar qiegħed imwaħħal mat-tajjar permezz ta' spak. L-ispak jiena ma qtajtux kollu fl-istess daqs biex bekk meta jiena nwaħħal il-qtar ma jiġux kollha f'livell wieħed, jiġu minn il-fuq u minn l-isfel. Ġi meta taqtaw l-ispak, araw illi l-ispak ikun kollu ta' qisien differenti. Ovvjament, kelli bżonn impinġi l-boots. Jiena biex għamilt il-boots biex jiġuni it-tnejn l-istess, tajt forma ta' boots biex jiena hekk iż-żewġ tibwiet jiġu tal-istess qis. Anka biex għamilt il-qatra, jiena użajt forma ħalli biex bekk il-qatrit kollha li għandi hawnhekk jiġuni kollha tal-istess qis. Tajjeb. Tridu nibdew nippruvaw nagħmlu waħda flimkien? Mela, Ġulja lilna hawnhekk diġà bdiet taħdem fuq tagħha, ovvjament. Modrijenna li issa mhijiex ħadd tagħmilha ħalli nkunu nistgħu nsegwu il-waħda biss tagħmilha. Kif qegħdin taraw, Ġulja lil qatat mill-karta blu forma ta' għadira, pinġiet il-boots tagħha. Ġulja lil iddeċidiet titpinġih vjola b'ħafna qlub differenti. Kulħadd ipinġih kif jixtiequ il-boots għaliex jien għamiltu jiġbaħ il ta' Imeldina. Diġà waħlet ukoll ftit tajjar li qiegħed jirrappreżenta l-isħab. S'issa hawnhekk naħseb jiena kulħadd jista' jmexxi waħdu, però ħanurukom kif għamilna l-qtar. Mela, kif qedtilkom għall-qtar għandna bżonn biċċa spaga. Naraw illi l-ispak la naqtawh twil ħafna, la naqtawh qasir, naqtaw biċċa spaga. Kif qedtilkom il-qisiem m'hemmx għalfejn ikunu kollha l-istess, anzi aħjar li ma jkunux. F'tarf minnhom jiena preferejt illi nagħmel għoqda. U dan għaliex din l-għoqda trid eventwalment nagħmlu l-kollha magħha biex inkunu nistgħu inwaħħluha ġod tajjar. Allura aħjar ikollna għoqda hemmhekk. Man-naħa l-oħra ħanwaħħlu l-qtar. Diġà qtajna qtar differenti. Għandna bżonn tnejn biex inwaħħluhom, waħda ma' din in-naħa, l-oħra man-naħa l-oħra u bekk jingħalqu flimkien u l-ispaga tingħalaq bejniethom. Tajjeb,
Ħanippruvaw waħda aħna. Mela, fidejkom. Għandna bżonn stick, glue stick, kif ukoll għandna bżonn kollha bajda bħalma ġieli ġejtu bżonn għall-iskola. Apparti ovvjament imqas, kuluri biex tkunu tistgħu tpinġu il-boots tagħkom. Mela. Tilhom nisem. Ġulja li neda tuża l-stick biex tkun tista' tagħmel il-kollha maż-żewġ naħat tal-tar. Issa ħataqbad l-ispaga u ħatamilha bejn fil-parti l-irqiqa tal-qatra biex tiġi hekk tajjeb mela l-parti d-dejqa tal-qatra u Ġulja li qiegħda twaħħal l-ispaga bejn iż-żewġ naħat tal-qtar. Tajjeb. Jien għamilt 6 ftijaj, tistgħu tagħmlu kemm tridu iktar, però bejn 5 u 6 qatriet huwa biżżejjed, m'hemmx għalfejn tagħmlu iżjed. Għaldaqstant jekk ħatagħmlu 6 qatriet ikolkom bżonn taqtow 12 minn dawn il-tar għax ħajjiġu dar ma' dar, jekk ħatagħmlu 5 għandkom bżonn 10 minn dawn. Jekk imbagħad tixtiequ li ma tqogħdux tieħdu iktar xogħol u tużaw minn naħa waħda biss ma jkun ġara xejn għax tista' taqbad l-ispaga twaħħalha minn naħa waħda u jkun biżżejjed ukoll. Imma aħna preferejna illi l-ispaga nagħlquha bejn żewġ qatriet imwaħħlin flimkien. Jekk tinqalalkom ma jkun ġara xejn għax tistgħu terġgħu tagħmlu l-kollha u terġgħu tagħlqu l-ispaga bejn iż-żewġ qatriet. Tajjeb. Tajjeb ħafna u hekk Ġulja Lin lestitilna waħda. Ħalat ma ġara bina sab għandek ħafna kollha mal-dik. Xek ikollna jdejna jdin iwaħħlu ħafna, ikun diffiċli mbagħad meta niġu biex niġbdu. Hekk ħalaqnija, nafsuhom flimkien u l-qatra tagħna hija lesta. Tajjeb, ngħaddu biex inwaħħluhom ma' sħab. Hawnhekk fejn ħaniġu bżonn il-kollha l-bajda. Jiena ħanagħmel ftit kollha ma' fejn luqda u Ġulja Lin se twaħħal din il-qatra ġo sħab. Taf ġuwix ħafna mal-kartuna t'isfel imma minflok sibu xi post fin-nofs. U hemmhekk Ġulja waħlitilna l-ewwel waħda. Tajjeb, għanaddu għal-oħra. Twaħħal waħda u Adrian, inti? Araw li jkunu spazjati bejniethom. Ħalli ma jkunux kollha ġo xulxin. Kemm waħħalna s'issa? Mela ħanagħmlu 2 oħra. Araw li jkunu imqasmin. Kollha ta' tulijiet differenti. X'għamilna? Tajjeb ħafna u hekk x'kien nagħmluha naraw illi għandna il-qtar imdendel għal fuq il-but. Wara jekk naraw illi t-tajjar għandu bżonn iżjed kollha min naħa ta' wara ibżax tistgħu tagħmlu ftit ieħor kollha. Tistgħu tużaw anke mill-kollha l-bajda biex tkunu tistgħu twaħħlu l-isħab u l-qtar. Nispera li jogħġbitkom kemm l-istorja u kemm il-kraft tagħna tal-lum. U kif dejjem nagħlqu aħna 3, 2, 1 il-qari tal-ġen. Erġgħu kunu magħna.